tanti tajjeb. Illum l-14 ta' Frar, is-sitħat ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal Quddiesa mill-Knisja ta' San Bartilmew Apostlu tal-Madonna tal-Bon Kunsil fħal Tarxien. Imexxi din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Xikluna. Jikkonċelebra l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' ħal Tarxien Don Christopher Ellul. Inħeġġu l-itfal biex isegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa dan is-sitħat matul is-sena. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnina. Mistrih ta' min jittama fik Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, naduk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan ta' sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben Wahdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Intli tneħħi nubit tad-dinja ħenna lina. Intli tneħħi nubit tad-dinja ilqad talb tagħna. Intli qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolb. U Alla, inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistoqilna li tammar fina. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron u qalilhom: meta xi ħadd ikollu fil-ġilda xi qxur jew xi bużżieqa jew xi teba' bajda qisha ġerħa tal-ġdien, jieħdu ħant Aaron il-qassis jew għand xi ħadd minn uliedu l-qassisin. Il-marit bil-ġdiem għandu jilbes ħwejjeġ imqatta u jħalli rasu mikxufa. U jitatta sa geddumu u jajjat, imniġġes, imniġġes. Kemm idum marit ikun miżmum bimniġġes li hu, u jgħix waħdu f'post barra mill-kamp. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali, int kien għalija iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu d-nub tijaw mistur. Ħin il-bniedem li jebda ħazen ma' għodlu l-mulej u ma' għandu jebda erq f'qalbu. Int kenna lija iddawwarni u tferraħni bil-ħelsin tijek.
id-dnub tiegħi jinstqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jienet quddiem il-mulej nistqarr ħtijieti u int ħfirtli l-ħażen tad-dnub tiegħi. Int kenna lija iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Għajtu bil-ferħ intom il-kol u qalbkom safja. Int kenna lija iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu. Tagħmlu x'tagħmlu, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Tkunux ta' tfixkil la' għall-lut u la' għall-griegi u laqqas għall-Knisja ta' Alla. Hekk jiena nogħġob il-kulħadd f'kollox, bla ma nfittex l-interessi tiegħi, imma tal-ħafna biex insalvaw. Ixbħu lili bħalma jien nixbaħ lill-Kristu. Il-kelma tal-mulej. Profeta kbir anfusna u għalla żgħar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesù wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa, nixtieħed arkub tejh quddiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal minn ħniena, Ġesù met idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih il-lebra marritlu u ġismu ndaf. U widbu bis-sħieħ bagħtu malajru qallu: isli ma tgħid xejn lil ħadd. Iżda mmur uri ruħek l-qassis u għamel offerta għal-fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkunhom ta' xhieda. Iżda dak, meta telaq, beda jxandar ma' kulli mkienu jxeret l-aħbar hekk li Ġesù ebda belt ma seta' jiżżed jidħol bid-dier ma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kulli mkien. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark jikkonkludu rjuħu propju b'din is-silta li għadna kemm smajna u li qara l-Arċipriet ta' ħaltarxin Fader Chris. Hemm xi elementi importanti ħafna li jagħtina dan il-Vanġelu li nixtieq naqsam magħkom f'dan il-jum li huwa wkoll għażiż għall-maħbubin. Il-ġurnata ta' San Valentino dis-sena tinser tal-ħadd, u allura l-isqof ma jistax jinjora għavolja mhux parti mill-kalendarju universali tal-Knisja. Wara kollox San Valentino huwa meqjum ħafna fid-dioċesi ta' Terni fejn kien isqof u mbagħad sar isqof martri. Iddefenda ħafna l-libertà taż-żgħażagħ li jiżżewġu quddiem il-mulej. Ġesù jiltaqa' mal-Ebrus. Xi ħaġa stramba din, għax aħna fl-ewwel qari smajna l-liġi dwar il-Lebrużi. Il-Lebrużi kellhom jinqatgħu mill-villaġġi, kienet marda tittieħed, il-liġi ta' Mosè allura kienet ukoll liġi ta' iġene, nafu x'jiġifieri għax qegħdin għaddejjin minn pandemija u l-awtoritajiet tas-saħħa. U koll ipoġuna fi kwarantina minn ikun l-isptar ħadd ma jista' jarah. B'xi mod aħna wkoll għaddejjin minn sitwazzjoni fejn l-eżiġenti tas-saħħa jitolbu li ħut minna jitwarbu mill-oħrajn. Il-lebra kienet ukoll kundanna allura għall-emarġinazzjoni soċjali. Inti m'għadekx parti mill-komunità. Anzi, jekk tgħaddi bi triq tajjat lebrus, lebrus, ters u xlejja.
Dan il-lebrus jersaq fuq Ġesu u jitolbu bil-ħerqa. Jinxtieħed tarkubteħ quddiem u jgħidlu, jekk trid tista' tfejjaqni. Għal-lebrus il-fejqan ma kienx biss li ġismu jerġa' jsir biġilda sabiħa, sana, imma wkoll jerġa' jiġi integrat mill-qoħ fil-komunità tiegħu. Ikun jista' jiltaqa' ma' martu, ma' wliedu, ma' ħbiebu, jerġa' jibda l-ħajja tax-xogħol. Ma jiddependix biss mill-karità ta' xi nies li jħallu li kelf x'imkien fit-tarf ta' triq biex ikun jista' jiekol, jew inkella jiekol kif jista' mill-għeliqi u mill-kampanja. Il-fejqan tiegħu kien proplu li jħossu mill-qoħ. Ġesù jirreaġixxi b'dawn it-tliet verbi li nixtieq naqsbu ħafna fuqhom illum. L-ewwel nett jitqanqal mill-ħnina. Imitt idu fuqu, imissu jgħidlu irrid kun imnaddaf. Hawnhekk San Mark fl-ewwel kapitlu jintroduċi dan l-atteġġjament qawwi sabiħ għażiż ta' Ġesù. Ġesù quddiem il-miżerja tagħna, quddiem it-tbatija tagħna, quddiem il-mart tagħna, quddiem realtajiet fejn uħud minna jħossuhom imwarbin isom għandhom il-lebra esklużi biex qed ngħid għall-mart fiżiku jien, imma anke għall-mart fiżiku għas-sitwazzjoni psikoloġika qed naħseb f'nies li għandhom problemi ta' saħħa mentali, jew inkella nies li minħabba l-orjentament sas-sewali tagħhom huma mwarbin, huma bullied, huma irridikolizzati. Quddiem daw is-sitwazzjoni Ġesù jitqanqal bil-ħniena. Il-verb li juża l-Vanġelu huwa verb antik, naqra komplikat fl-erq tiegħu, slang hod mizzaj, tajdu li biġġej. Għax dan il-verb jintuża meta Ġesù quddiem sitwazzjoni ta' tbatija jitqanqal mill-vixri, jitqanqal mod partikolari. Fil-fatt dan l-istess verb San Luqa jużah ukoll meta il-missier li t-tifel iż-żgħir telaq u berbaq ġidu li ben il-ħali fil-parabola li għatina fil-kapitlu 15 jara li libnu ġej u anke hawnhekk San Luqa jgħidilna l-missier tqanqal b'din il-ħnina, tqanqlu proprju l-vixri kollha tiegħu. Mela Ġesù quddiem sitwazzjonijiet ta' emarġinazzjoni, ta' mart, mod speċjali is-sitwazzjonijiet kollha li dak li jkun iwarbuh mis-soċjetà jitqanqal bil-ħnina. U Ġesù jaf għal-liġi ta' Mosè, imma ejjew nimmaġinaw x'inhu jagħmel quddiem lebrus imitt idu fuqu, imitt idu fuqu u jmissu. Din hija xi ħaġa straordinarja, Ġesù jaf li dan lebrus. Qed imulli l-hemm il-liġi kemm għandna konvenzjonijiet soċjali aħna. Kemm għaddejna u għadna għaddejjin minn sistemi, minn liġijiet anke tal-Knisja li jeskludu lil xi ħadd. Quddiem di realtà li ħafna drabi anke aħna nies tal-Knisja noħolqu bil-kliemi bestana, bil-liġi li mħaffimniex l-ispirtu tagħha, minħabba forsi l-biża anke minna nfusna, aħna niddejqu missu l-affarijiet imċabsi. Mela le ma niċċappas, innutaw aħna l-Maltin ukoll nużaw għad l-espressjoni, se tiċċappas ma' dak, se tiċċappas. Ġesù ma jiddejjaqx jiċċappas magħna. U qallu irrid. Il-volontà ta' Ġesù mhux biss volontà ta' fejqan fiżiku, imma rridek tkun parti mill-komunità. Jiena nilqak f'isem il-komunità. U fil-fatt, apparti mill-li fej, u jimponilu li jmur jagħmel ir-ritwal li ordna Mosè, li tmur quddiem is-saċerdot li jiċċertifika
fi sem il-komunità li inti okej infejja u allura tista tirritorna għall-ħajja li kellek. Is-soċjetà il-komunità tilqak. Daka meta telaq beda jxandar kun ma' kulli mkien u jxerret l-aħbar ek li Ġesu febda belt ma' seta' iżjed jidħol bid-dier imma kien jibqa' barra fil-kampanja. Dan huwa moment kommoventi li konkludi l-aħħar vers, jikkonkludi l-kapitlu li bih jibda l-Vanġelu ta' San Marku. Huwa kapitlu twil, f'Vanġelu qasir, għax għandu 45 vers. Imma x'inhu jantiċipa San Mark b'dan id-dettall? Li Ġesu bir-rida tiegħu li jiċċappas ma' dan il-lebrus spiċċa hu l-emarġinat ma setax jidħol fil-bliet bid-der u kellu jibqa' barra fil-kampanja. Ħa fuqu is-sitwazzjoni, il-kundizzjoni tal-lebrus. Mhux għax kellu l-lebra, il-qudiem naraw li Ġesu jirritorna fil-bliet, imma wara dan l-impatt minħabba l-fama li xterdet li mes lebrus u fejqu, u ma setax jidħol fil-bliet. Ħafuqu il-mart tagħna, ħafuqu l-emarġinazzjoni ta' ħutna u li kellu jissallab barra il-ħitan tal-belt. Allura nirrealizzaw u anke napprezzaw li San Mark biftit kliem qed jantiċipa diġà il-mod kif il-mulej jeħlisna. Irrid kun imnaddaf. Irrid kun milquħ. Il-Papa Franġisku fil-Littra Apostolika Patris Corde b'qalb ta' missier dwar San Giuseppe din is-sena dedikata lil patrun tal-Knisja Universali jitkellem dwar San Giuseppe bħala missier li jilqa. U jgħidlek, in-nisrani ma jarmi xejn minn dak li jeżisti. Ma jarmi xejn minn dak li jeżisti. Ir-realtà iġġorr fiha sens tal-eżistenza bid-dwal u d-delijiet tagħha. Għal daqstant għandna nbiedu minna l-ħsieb li l-fidi tfisser li nsibu soluzzjonijiet faċli biex ifarġuna. Il-fidi li għallimna Kristu i dik li naraw f'San Giuseppe li ma jfittix toroq faċli imma jaffronta bajneh miftuħa dak li qed jiġri f'ħajtu u jerfa fuqu stess kull responsabilità. L-akkoljenza ta' Giuseppi mulej għajdlu tibżax tilqa lil-Marija. Marija hija adultera, esklusa mis-soċjetà. Marret ma' ħadd ieħor sa kien l-Ispirtu Santu. Imma n-nies ma kinux jafu. Ta' min iħaġġara. Mulej għajdlu tibżax tilqa lil-Marija. Tibżax tilqa lil-Marija. U għaliex Giuseppi, raġel ġust, jilqa lil-Marija, isiru dak li ħares lil-feddejtana. Anzi, il-Papa stess jgħid di l-espressjoni sabiħa. Nixtieq nistħajjel li mill-imġiba ta' Giuseppi li ħen għal-ommu, Ġesu kien jaf li Giuseppi ħen għal-Marija u laqaħħa bit-tarbija b'kollox li ma kienitx it-tarbija tiegħu. Ġesu ħaspunt mill-parabola tal-Iben il-ħali u tal-Missier Ħanin. Dan huwa l-Vanġelu. Aħna llum iridu nitolbu maħfra ta' kemm il-darba inkunu tant iebsa ma' xurxin. M'aħniex kapaċi nilqgħu l-xurxin meta jkun sar xi żball. Donnu min għamel xi żball jew min għandu kondizzjoni li għalina m'inhiex normali, ma x'inhu normali? Qudiem il-mulej m'hemmx normali u m'intix.
Inti persuna li Alla jħobbok. U allura l-lebrus huwa kull wieħed waħda minna. Mhuwiex biss dak li għandu il-marda tal-ġilda, imma dak li huwa esklus mit-qassis tagħna, mill-klimi biss tagħna, mill-liġijiet ħarxa tagħna li huma liġijiet bla ħnina kultant. Ta' dan għandna bżonn nitolbu maħfra u nitolbu li l-ispirtu ta' akkoljenza li juri Ġesu illum ikun l-ispirtu li jmexxina anke fir-relazzjonijiet ta' bejnietna għalhekk jien nawgura lill-għarajjes, lill-maħbubin, lill-miżewġin nispera li għadhom ukoll maħbubin, mhux kelb qattus. Li jilqgħu l-xurxin. Li jilqgħu l-xurxin, ma jagħmlux il-xurxin bħal lebrus emarġinat. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina għall-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għall-ġisem bis-seta tal-Ispirtu s-Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuħ. U fit-tielet jum qam minn bejn il-mwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu s-Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irrisq u t-talb tagħna quddiem il-mulej li meta jarana jitqanqal bil-ħnina u nimtlew bil-kuraġġ u bl-umiltà. Nitolbu mulej għall-Papa biex jkompli juri lill-Knisja u lid-dinja it-triq tal-Evanġelju. Nitolbu. Nitolbu għalina wkoll biex il-liġi tiegħek tkun għalina liġi ta' ħelsien, ta' mħabba, ta' akkoljenza għal xulxin u qatt strument ta' kefrija, ta' ġebel li ngaraw li xulxin. Nitolbu. Nitolbu għal maħbubin kollha biex il-mulej li tahom xrara ta' qalbu fil-qalb tagħhom ibirikom ukoll bl-għozza ta' xurxin. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għaddew moment iebes fl-imħabba, il-tradiment, il-separazzjoni, biex il-mulej ikun il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Il-sib tiegħi jmur ukoll għad-dilettanti kollha tal-Karnival biex il-mulej jagħtihom il-ferħ li l-arti tagħhom tferraħ in-nies u lilhom timlihom bil-kuraġġ. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-morda. Mod speċjali dawk li minħabba l-pandemija huma imbedin mis-soċjetà iridu jgħixu l-kwarantina, l-iżolament, atteġġjamenti ta' tersaqx lejja li hija ħafna kifra dan il-moment li qegħdin ngħixu. Biex iħarsu li Ġesu bħala dak li ħares lihom bi ħnina kbira li ma jeddaqx imisshom iħenna lihom u jagħtihom il-fejqan. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Biex huma u jitħadnu mal-mulej li ħenna lihom jifmu li hu il-mistrieħ ta' dejjem tagħhom. Nitolbu.
Kull ħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u ġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjeb li l-kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Li zuħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies, inti twiżen lilna b'nedmin dajfa, u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk int tader u tħen għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarra pit-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, ismew tul-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int, mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati, ħalħobs, rattil-ħajr, qassam, tal id-disċipli tiegħu qal, kudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi, reġa' rattil-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien tas-Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħġbok tilqana. Hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. Lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wet taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Bartilmew, ma' San Valentinu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li maħħom infaħruk un sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu. Jena talilek għalla missiri tista kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġiħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna uridna namlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas salvazzjoni tana. Missierna li jinti fismo wied jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli tritint kif is-sema egda fl-art ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna d-nubietna palma naħfru il-minu ħati għalina l-addaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiebu għalina tijak il-paċi fis-min biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintri tfija, jintli tajxu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejt kun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xurxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew l-inna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda
u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristus ilna. Infakka li nall-erba war-ras ir-randan nibdew ir-randan, l-indikazzjoni tal-Knisja hija li aħna ma niklux laħam nall-erba u nippruvaw ukoll l-insum u ġifieri niklu ikla waħda tajba u fl-istess ħin nibdew dan l-istaġun li iħejjina l-lajt. Ir-randan mhuwiex staġun ta' swit il-qalb u għar-rebbija tar-ruħ. Allura aħna u niċċaħdu biex nejnu lil min għandu bżonn lajnuna. Allura nitolbu iżjed, nisema iżjed il-kelma ta' Alla, inħobbu iżjed il-xulxin jekk nagħmlu ftit sagrifiċċju naraw inqas l-internet jew is-social media u forsi l-kummenti tagħna jkunu biss pożittivi anke jekk nagħmlu dik, naħseb inkun qed nagħmlu ħafna ġid u randan ikun tassew sabiħ. Immaġina li fir-randan mbagħad ikun training għall-kumplament jieqfu l-kummenti negattivi fuq xulxin. Immaġinaw x'atmosfera noħolqu. Mela qed nissuġġerixxi dan bħala ssaw mhux li ma tuħu ċikkolata biss. Imma ġifieri insumu mill-affarijiet li forsi joqorsuna iżjed fil-laħam il-ħaj. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Thank you.
fit-tmiem il-Quddiesa tal-ħadd minn din il-Knisja f'ħal Tarxien iddedikata lil San Bartilmew Apostlu l-Madonna taħt it-titlu tal-Bon Kunsill. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li kull min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Id-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-ħadd għadda fis-seħħ. Għalhekk nappellaw lill-persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għall-ħarsien tas-saħħa. Min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.